L-awditur tal-MEPA Joe Falzon għalli ċermen tal-MEPA Austin Walker għandu jġorri r-responsabilità għal mod ta' kif Petra Bianchi inħatret bħala direttur tal-ambjent. Bianchi ħadet il-kariga fi frar li għadda. Li inti biex taħtar persuna hemm proċess. U da ma uġibnix kif jista' jispjega li dan ma sarx biex jeskludi persuni għal raġunijiet irrelevanti u legali wkoll, bħal pereżempju twemmi politiku tagħhom. Ipprovali li ma żgħajtiex, ma kienx kriterju. Meta saqsejtu ċarru tont liċ-ċermen, qedtu x'kienu l-kriterji użati biex sar dal-headhunting. Ma wieġibniex. Iċ-ċermen tal-MEPA Austin Walker qed jiġħad l-akkużi serji ta' Joe Falzon u qal li kemm hu u anke l-bord tal-MEPA qatt ma wettqu irregolaritajiet. F'kummenti lil One News l-awditur tal-MEPA Joe Falzon qal li ma jaċċettax l-argumenti li qajjem iċ-ċermen Austin Walker biex jiġġustifika din il-ħatra. Il-bord tal-MEPA kien approva din il-ħatra b'8 voti favur u wieħed kontra li kien Rodri Galdes. Qal nkella ndumu bħal qabel domna 3 snin, jiena ngħid li damu 3 snin għal raġunijiet oħrajn biex ħatru persuna oħra ma tista' m'għandekx għalfejn dum 3 snin jien ngħidlek f'xahrejn jekk trid tagħmilha ħatra ta' persuna, da mhux se jkollok mit-applikant għal post bħal dan. Ġifieri jiena dik ma naċċettajx. L-awditur tal-MEPA esprima tħassib tiegħu illi każijiet bħal dawn jimminaw il-kredibilità tal-MEPA. Jiena ma nemmenx li ħażit il-kredibilità billi tagħmel dal-affarijiet. Il-kellim laburista l-PNR Rodri Galdes qal ir-riforma fil-MEPA waslet għal aktar spejjeż, aktar burokrazija u l-gvern qed jażel lil min irid. Galdes iddeskriva l-għażla ta' Petra Bianchi bħala eżerċizzju ta' headhunting bl-approvazzjoni tal-Prim Ministru Lorenz Gonzi. L-ilment fuq il-każ ta' Petra Bianchi kien tqajjem mill-ambjentalista veteran Edward Mallija li staqsa dwar il-metodu użat biex saret din il-ħatra.